Konferenza bl-isem ta' Type 2 Diabetes Across the World, the 21st Century Epidemic, saret ġewwa l-Palazz ta' San Anton, is-Sibt filgħodu biex tqajjem kuxjenza dwar id-dijabete. Fil-konferenza kien hemm diversi kelliema, kemm dawk lokali u internazzjonali li tkellmu dwar is-sitwazzjoni tad-dijabete madwar id-dinja kollha. Kull kelliem ħeġġeġ biex wieħed jiċċekkja regolarment fil-waqt li l-persuni li jkollhom din il-kundizzjoni jieħdu trattament meħtieġ. Fost il-kelliema kien hemm wieħed mill-membri parlamentari Ewropew, id-dijabete, li jaħdem kontinwament dwar dan is-suġġett u li flimkien mal-Assoċjazzjoni Maltija tad-Dijabete organizza din l-attività. Net News kellem miegħu dwar l-importanza ta' ħajja iktar b'saħħitha. Siru aktar liġijiet anki li jqajmu biex ngħidlek din il-kuxjenza fost il-poplu li jittieħdu anki miżuri biex jippromovu stil ta' ħajja iktar b'saħħitha. Naturalment jien gburi li dak li qed isir fil-livell tal-Parlament Ewropew qed isir ukoll fil-livell nazzjonali, kif nafu anki fl-aħħar leġislatura kellek liġi li hija marbuta dwar il-bżonn li jkollok stil ta' ħajja iktar b'saħħitha li rridu nagħmlu issa il-poplu mhux biss ikun jaf dawn l-inizjattivi imma li l-kol kemm aħna nagħmlu r-riżoluzzjoni tagħna biex verament ngħixu ħajja iktar b'saħħitha. Fl-aħħar id-dijabete sostna li l-politika għandha tkun waħda li tkun viċin ħtiġijiet tal-poplu kollu.